Rapporti fil-medja qed jgħidu li l-Italja laqgħu it-tliet dgħajjes li kienu fiż-żona ta' tiftix u salvataġġ Malti fl-aħħar jiem, 270 immigrant rappurtati li ddaħħlu f'Lampedusa. L-istess rapporti qalu li s-Sindku ta' Lampedusa, Toto Martello, laqa t-talba biex dawn l-immigranti jiddaħħlu f'din il-gżira. Iżda sostna li dawn ma jistax jibqa' jseħħ mingħajr għajnuna ta' pajjiżi oħra. Fid-dawl ta' tbassir li l-ġimgħat li ġejjin se jaraw numru kbir ta' dgħajjes li jaqsmu mill-Afrika lejn l-Ewropa. Bir-rapporti jindikaw li din il-mewġa diġà ingħatat bidu. L-ewwel żewġ dgħajjes madwar 160 immigrant abbord iddaħħlu f'Lampedusa is-Sibt filgħaxija wara li kienu ilhom il-ġranet jitolbu sabiex jitlu f'port sigur. Minkejja dan kollu, l-aħħar aġġornament tal-għaqda mhux governattiva Alarm Phone kien li t-tielet dgħajsa b'madwar 110 persuna abbord ma kinux jafu b'aħbara u s'issa ma tellgħu ebda aħbar oħra. Għaldaqstant, Alarm Phone għadha ma kkonfermax l-aħbar li t-tielet dgħajsa ddaħlet Lampedusa.